kif tafu miliex tħabnet l-riżenja tijaj u fl-istess riżenja konna minna commitment li ħanibqa naħdem fih dan il-Jawakers Union sakemm ovvjament ikun hemm handover tajba ħalli il-membri ma jiġu svantaġġati b'din ir-riżenja. Fil-fatt illum bippjaċir qiegħed inħabbar l-aħħar collective agreement għan ifferma, collective agreement huwa l-ħaddiema tal-Awas. Dan l-aħħar biċċa finali tan-negozjati saret ukoll wara r-riżenja u nixtieq nirringrazzjaw hekk mod speċjali lil Joseph Buġeja u lil Kendrick Bondin li ħadmu ħafna minn wara kwinti sabiex dan l-agreement jiġi ffirmat. Dan l-agreement passoltu is-sejjer policy tagħna bħala Union jiffoka ħafna fuq taħriġ li mtaħriġ ovvjament jiġi rewarded b'pagi aħjar u kundizzjonijiet aħjar. Nixtieq peress li dan huwa l-aħħar collective agreement tiegħi. Nirringrazzja l-Union kollha, nirringrazzja l-membri kemm tal-Awas kif ukoll tat-taqsima ġenerali, tal-paċenzja li ħadna f'xulxin, però fl-aħħar mal-aħħar riżultat kien jew tal-anqas inħobb naħseb li dejjem tejjibna l-ħajja ta' dawn il-ħaddiema.